Nirien li ħakmu kamra tal-ħassil f'dar tal-anzjani f'San Pawl il-Bahar involvit li l-istazzjonijiet kollha tal-Protezzjoni Civili. Għalkemm xorti tajba ma weġġaħat kienet sitwazzjoni xejn faċli fejn ridu jiġu evakwati għexieren ta' anzjani, operazzjoni li involvit ukoll ċerti problemi ta' mobilità. Kien l-ħabta ta' 7:15 ta' 2 filgħaxija li madwar 200 persuna bdew ikunu evakwati minn din id-dar, bl-anzjani jittieħdu għal xi ħin fil-Knisja tal-Awra. Dwar kemm kienet biċċa xogħol komplessa, One News tkellem ma' Emanuel Bsajla mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Saħansitra kellhom jissejħu wkoll il-volontira. Tallajna s-sezzjoni marittima, s-sezzjoni tal-klib u operajna fl-istazzjonijiet l-oħra b'kordin biss. Indunajna li ridna nagħmlu evakwazzjoni, sakemm naċċertaw ruħna li l-periklu ikun intefa'. Tim ħaħsib illi jitfinnar u immedjatament bdejna inniżlu n-nies illi kienu fil-periklu tad-duħan permezz tat-turntable ladders. In-nies l-oħra, l-evakwazzjoni l-oħra ġiet permezz tal-liftijiet. Diversi anzjani kellhom jinħarġu mill-galleriji tad-dar minħabba l-vulnerabilità tagħhom. Bsajla ċaħat ukoll rapporti li deru f'midja lokali li l-Protezzjoni Ċivili sabu diffikultajiet minħabba ħsara f'waħda mill-vetturi tal-istess dipartiment. It-turntable ladder daka konna qegħdin nużawh biex inniżżel in-nies li kienu fil-perikli ta' tħaħen. Inċidentalment wieħed mill-pazjenti raqat dik li ngħidula l-emergency stop u eventwalment dak kif twaqqaf l-emergency stop jieqaf kompletament it-trakk. Dak imbagħad irid jgħaddi proċess ta' bejn kwarta u 20 minuta sakemm terġa' jagħmel il-computer reset tiegħu. F'din l-operazzjoni ġew msejħa membri ta' korpi dixxiplinati oħra. Sidien ta' ħwienet u stabbilimenti li tawna l-għajnuna immedjata lill-Health Department li ħdimna spalla ma' spalla, l-Red Cross, il-Pulizija u l-soldati li għadnilhom biex jassistuna peress li kellek 200 ruħ li ridna nevakwawhom għall-Knisja. L-anzjani nżammu post ieħor sa nofs il-lejl sa xinġi żgurat li fid-dar ma fadalx periklu.